Ir-ristrutturar fil-midja tal-partit huwa kruċjali u se naħdmu aktar biex kummerċjalment il-midja tiġi aktar vijabbli. Hekk tenna Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonista Michael Piccinino waqt intervista li kellu fil-programm Extra fuq ix-Xandir Nazzjonali. Il-Partit Nazzjonista kommess illi jkompli wkoll jirriforma l-midja tiegħu biex kummerċjalment ikun tagħmel sens illi jkun hemm midja li tkun profittibbli wkoll illi wkoll tista' tossal il-messaġġ kemm tal-Partit Nazzjonista kemm tas-soċjetà ċivili ta' qdiet oħrajn ta' atturi oħrajn ħalli wkoll ikun hemm messaġġ demokratiku li jista' allura jwassal il-vuċi tiegħu fejn stazzjonijiet u midja oħra ma jħallux dan iseħħ. Michael Piccinino qal li l-Partit Nazzjonalista għandu d-dover li jagħmel id-dialogu mas-soċjetà iżda fuq kollox għandu dejjem iżomm il-prinċipju tiegħu. Mistoqsi dwar il-pożizzjonijiet li jieħu l-Partit Nazzjonalista fost l-oħrajn fuq temi ambjentali u anke mal-benesseri tal-persuna, is-Segretarju Ġenerali tenna li l-Partit Nazzjonalista għandu jkun aktar ċar anki dwar il-pożizzjonijiet li jieħu. Fl-aħħar mill-aħħar il-Partit Nazzjonalista jibqa' jaħdem għall-ideali tiegħu meta jkun hemm ideali li taqsamhom ukoll ma' pjattaformi oħrajn, hemm ideali wkoll naqsmuhom magħkom, naqsmuhom ma' ġurnalisti oħrajn, naqsmuhom ma' qdiet oħrajn, ovvjament il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar mill-aħħar jrid ikunu mbagħad dik l-umbrella illi nisperaw li kulħadd imxi naqqat magħna mbagħad biex fl-elezzjoni ġenerali mbagħad tagħtina l-fiduċja ħalli nkunu nistgħu nġibu l-bidla li kulħadd jixtieq fil-pajjiż. Dwar il-konferma tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal il-fiduċja li ġab issa se tkun użata biex titwetta aktar ħidma fil-Partit Nazzjonalista, inkluż ir-riforma li hija tant meħtieġa, riforma li anke tkellem dwarha Bernard Grech tul l-ewwel diskors tiegħu ftit wara li kien konfermat bħala kap tal-Partit Nazzjonalista.